mhux sa jkun permess aktar l-użu ta' sparklers fuq ġewwa, dan permezz ta' avviż legali ġdid moddi fl-aħħar jiem b'konsegwenza ta' traġedja li f'mument ta' ċelebrazzjoni ħallit teba' sewda mal-ftuħ tas-sena l-ġdida in-nirien fil-bar Le Constellation fl-Iżvizzera, xeni li kexkxu lid-dinja fil-lejla li kulħadd kien qed jagħti merħba lill-2026. Dakinhar kollox indika li n-nirien bdew minn sparklers li tqedu ma' fliexken ta' xampanja u li messew ma' soqfa tal-istabbiliment. In-nar ġera f'salt wieħed. F'kemm trott salib inħasdet il-ħajja ta' 41 ruħ, il-biċċa l-kbira tfajlit u ġuventur, 115 persuna oħra indarbu, ħafna minnhom serjament minħabba ħruq. Ma' TVM News il-Ministru għall-Intern u s-Sigurtà Glenn Bedingfield qal li l-avviż legali kien approvat mill-Kabinett f'April li għadda. Spjega li l-avviż legali jeskludi l-użu tal-sparklers fil-beraħ u fid-djar privati. Għanna irridu nevitaw dawn it-tip ta' traġedji u allura mill-lat ta' health and safety qegħdin nipprojbixxu l-użu ta' ċerti sparkles indoors, jiġifieri clubs, ristoranti u kull fejn hemm indoors u li jinġabru n-nies. Isfer jekk inti outdoors u ġo djar privati, dawn jistgħu jibqgħu jintużaw. Il-Ministru Bedingfield qal li l-avviż legali jirrifletti wkoll il-femiet tal-pubbliku. Kien hemm anke diskussjoni pubblika dwar li ċertu bans li kienu qegħdin jipproponu jsiru l-fatt daħħalnihom naħsbu li jistgħu jkunu ta' periklu kull fejn hemm konglomerazzjoni jinġabru in-nies indoors. Dawn ir-regolamenti sa jidħlu fis-seħħ mis-17 ta' Settembru li ġej u min jinqabad jeksirhom jista' jeħel minn €120 sa €350 multa.